Mulzumim, doamna Mizi, un minut. Grazie, Sir President. L-skandlu tal-Volkswagen ħasseb il-konsumatur Ewropej u telfilom il-fiduċja li hija dajfa u li ma t sistema li facilitat frodi u gan bil-instabu kem seta u loopholes u għar u ta' konsumaturi. Li huwa aktar ta' tħassib u għal dan il-frodi ar i man kriċifx mill-Unjon Europeja minn kej l-fatt li probabli għanna għahda mill aħjar leġizlazjonijiet għal protezzjoni tal-konsumatur. U għapropju għal-ek li ju għattandi diffiċ li f'dan il kas partikolari nammettu ma' nfusna li l-Europa mar nesċilix ti proteġi li ċittadini u l-konsumaturi tana. L-Europa mar nesċilix ta' li l-karotzi fl-Europa ikunu effiċjenti fl-enerġija nadifa fit-toroq pan ikunu fil-laboratorji. Ma dan koll l opportunità li nirranġaw dan kollu billi naddottaw regoli aktar b'saħħithom li jibqgħu joddu għall-futur u jtejbu situazzjoni kurrenti u jipprovdu t ekwi fl-industrija tal-karozzi. Għalhekk inħeġġiġkom biex meta tivvotaw illum tiftakru li f'din il-kwistjoni huma voluti saħħet, is-sigurtà u l-fiduċi tal-ċittadini fis-sistema u fil-kapaċità tagħna li u regoli li jipproteġuhom. Grazie. Señor sí, presidente, cuando surgió el escándalo de Volkswagen hablamos de tres tipos de mensajes hablamos de la responsabilidad, hablamos de la restauración o la rectificación y hablamos también de la confianza. La depuración de responsabilidades sigue su camino por